Il-President Ġermaniż Joachim Gauck appella lil Ġermanja biex turi aktar solidarjetà ma' Malta u l-Italja dwar il-problema tal-immigrazzjoni irregolari. Waqt diskors f'Berlin indirizzat lill-Akkademja Evanġelika għal protezzjoni tal-immigranti huwa stqar li l-immigrazzjoni irregolari m'għandix tkun problema li jaffaċċjaw iż-żewġ pajjiżi waħedhom. Skont il-President Ġermaniż din hija problema li għandha tintrefa' mill-Unjoni Ewropea kollha. Il-President Ġermaniż qal dan fid-dawl taż-żieda tad-dgħajjes tal-immigranti li f'dan iż-żmien jagħmlu triqithom lejn l-Ewropa u jispiċċaw fl-Italja u f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu Jean-Claude Juncker innominat għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea saħaq li għandu l-ħsieb li taħt it-tmexxija tiegħu tinħoloq il-kariga ta' Kummissarju għall-Migrazzjoni u l-Mobilità. Hekk kif bħalissa l-migrazzjoni taqa' taħt il-kompetenzi tal-Kummissarju għall-Affarijiet Barranin. Fil-konklużjonijiet tas-Summit tal-Kunsill Ewropew li seħħ il-ġimgħa li għaddiet kien hemm ukoll referenza ċara l-immigrazzjoni. Dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li huwa sinjal tajjeb li għall-ewwel darba kien hemm indikazzjoni ċara tal-qsim tar-responsabilità ta' din il-problema. Madankollu żied li minkejja li l-kunġetti ġew aċċettati qatt fadal xi jsir sabiex din il-problema tiġi riżolta.